Il-ħamis filgħaxija l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat laqgħa f'Kastilja għal-laqgħa bilaterali l-Prim Ministru ġdid tal-Kanada Justin Trudeau. Il-Prim Ministru Malti tkellem dwar il-bżonn li tiżdied aktar il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru tal-Kanada qabel ma kliem il-Prim Ministru Malti u saħaq dwar l-importanza li aktar ċittadini Maltin u Kanadiżi jissieħbu flimkien f'opportunitajiet ta' negozju. Iż-żewġ mexxejja saħħu li l-laqgħat taċ-CHOGM huma opportunità biex il-pajjiżi jingħaqdu u jitkellmu fuq diversi kwistjonijiet fosthom id-drittijiet tal-bniedem. F'din il-laqgħa li għalija attendew ukoll uffiċjali għolja taż-żewġ gvernijiet fosthom id-Deputat Prim Ministru Louis Grech, kien evidenti wkoll l-interess tal-midja Kanadiża li attendiet bih ġara biex tirrapporta il-laqgħa bejn il-mexxejja taż-żewġ pajjiżi.